It-tieni jum tad-Daphne Project tefa' dawl ġdid fuq Konrad Mizzi u Keith Schembri, kif issa hemm evidenza ċara li skont dawn il-ġurnalisti tikkonferma kif il-kumpaniji sigreti fil-Panama twaqfu biex fihom jidħlu ammonti kbar ta' flus mill-istess klijenti. Il-Forbidden Stories, il-konsorzju ta' ġurnalisti internazzjonali li qed jaħdmu fuq id-Daphne Project, ippubblikaw dokumenti awtentiċi li juru kif Konrad Mizzi u Keith Schembri permezz tal-kumpanija sigrita 17 Black kienu se jirċievu flejjes kbar allegatament tixħim mill-proġett tat-tanker tal-gass. Id-dokument ġie ppubblikat mis-Süddeutsche Zeitung u Times of Malta. Fir-reazzjoni tagħhom għal dan id-dokument Konrad Mizzi u Keith Schembri kontradixxew lil xulxin. Il-Chief of Staff f'Kastilja l-ewwel darba rrikonoxxa l-eżistenza ta' 17 Black u qal li kienet inkluża fil-pjan tan-negozju tiegħu. Konrad Mizzi min-naħa tiegħu baqa' jinsisti li l-kumpaniji fil-Panama twaqfu għall-familja u ma kinux marbuta ma' 17 Black. Is-sit Love in Malta qed jgħid li dan kollu juri li xi ħadd qed jikdeb. Intant l-istess ġurnalisti ppubblikaw il-prova ta' transazzjoni bankarja li turi kif minant Orion Trading, l-aġenti tat-tanker tal-LNG, għaddew $200,000 lejn il-kumpanija segreta 17 Black. Wara l-ħarġu dawn il-provi ġodda, diversi ġurnalisti qed jgħidu li dan kollu juri biċ-ċar ir-rabta li għandhom Konrad Mizzi u Keith Schembri ma' 17 Black u l-proġett tat-tanker tal-gass. Il-flus daħlu f'17 Black kif turi din it-transazzjoni u nafu li 17 Black kellha titfa' €150,000 fix-xahar fil-kumpaniji segreti ta' Konrad Mizzi u Keith Schembri għalunna l-analisti politiċi li tkellmu ma' Net News. Dan kollu konfermat mill-email mibgħuta minn Nexia BT.